Illum nagħmlu l-festa ta' San Theodor Martri. San Theodor twieled familja nobbli fil-Lvant u ġie reġistrat waqt li kien qiegħed żagħżugħ fl-Armata Imperjali. Kmieni fl-1306 l-Imperatur ressaq editt li jgħid li kull Nisrani jeħtieġ li joffri sagrifiċċju. U Theodor kien għadu kemm ingħaqad mal-Leġjun u marċja magħhom f'Pontus. Huwa kellu jagħżel jew jagħti sagrifiċċju jew imut. Huwa ddekjara qabel ma l-kmandant tiegħu qal xejn li kien lest li jiġi mqattaf biċċiet u joffri kull parti ta' ġismu lill-ħallieq tiegħu li miet għalih. Waqt li l-kmandant xtaq li jirbaħ bil-ġentilezza biex ibiddel il-ħsieb, ħallih fil-paċi għal ftit ħin. Iżda Theodor uża l-libertà tiegħu li jaqbad nar fit-tempju. L-imħallef tiegħu qallu biex jirrinuzza l-fidi tiegħu jisalva ħajtu. Iżda Theodor għamel is-sinjal tas-salib u wieġeb: sakemm għandi n-nifs jien nibqa' nistqar l-isem ta' Kristu. Wara tortura krudili, l-imħallef qallu biex jaħseb fil-mistħija li Kristu kien ġab miegħu. Mistħija, Theodor wieġeb: jiena u dawk kollha li jistqarru ismu jieħdu l-ferħ. Huwa kien ikkundannat li jiġi maħruq.